Waqt 18-il sessjoni tal-Kumitat Intergovernattiv għal ħarsien tal-Patrimonju Intangibbli tal-Umanità li saret fil-Botswana, il-Festa Maltija ġiet rikonoxxuta uffiċjalment bħala Wirt Intangibbli tal-Umanità mill-UNESCO. L-applikazzjoni għal Festa Maltija kienet ippreżentata mill-Laqda Każini tal-Banda u sabet l-appoġġ sħiħ tal-Kurja u l-Komunitajiet tal-Festi Maltin. L-applikazzjoni daħlet għand il-UNESCO fl-2021 u l-proċess kien kontinwament mejjun mill-Uffiċċju għal-Wirt Intangibbli fih dan id-Direttorat tal-Kultura u l-espert inkarigat Gian Paul Baldacchino li hu professur tal-Antropoloġija fl-Università ta' Malta. Kien ix-xahar li għadda meta il-Kumitat Tekniku li jeżamina kull applikazzjoni li tidħol għar-rikonoxximent tal-UNESCO bħala Wirt Intangibbli irrakkomanda li l-Festa Maltija tkun miżjuda fil-lista ta' Patrimonju Intangibbli tal-Umanità. Fir-rakkomandazzjoni tiegħu il-Kumitat Tekniku faħħar il-mod eżemplari li bih kienet ippreżentata l-applikazzjoni kif ukoll il-produzzjoni awdjoviżiva li saret biex takkumpanja din l-applikazzjoni li ma' produzzjoni kienet magħżula bħala waħda mill-aħjar prattiċi fejn jitlu l-applikazzjonijiet. Kien infaħħar ukoll is-sem tal-Gvern biex isostni lill-komunità lokali fl-applikazzjoni tagħha. Dan l-aspett kien innutat mill-Ministru responsabbli mill-Wirt Nazzjonali Owen Bonnici f'kumment ma' News fejn sostna li din l-aħbar hi ta' sodisfazzjon. Għandna aspett ieħor it-tielet aspett kulturali intangibbli li huwa tant importanti li huwa meqjus bħala wirt dinji mill-UNESCO li hija xi ħaġa sabiħa immens għaliex Malta pajjiż ġeografikament żgħir huwa kbir fejn tidħol il-kultura. It-tieni nett din titfa' obbligu fuqna responsabilità fuq il-pajjiż illi jieħu l-azzjonijiet kollha meħtieġa biex ikompli jsalvagwardja il-festi Maltin u jkompli jara li daw jiffjorixxu u jimxu l-qudiem. Il-Ministru Bonnici qal ukoll ma' dan l-istazzjoni li l-UNESCO innutat ukoll l-inklusività li tħaddan il-Festa Maltija. Il-fatt li l-festi jġibu flimkien lil kulħadd fil-komunità. L-aspett li kulħadd għandu sem fil-festa inoġob ħafna u naħseb dak huwa aspett li dun iċċelebraw, irdu nkomplu nenfasizzaw li l-festa hija attività li taqqat il-popli ta' diversi irħula u bliet. Il-Ministru Bonnici tenna li l-Gvern qed jinvesti bisħieħ fil-festi hekk kif qed jissalvagwardja dawk il-gażini tal-banet li kienu fir-riskju li jispiċċaw mingħajr soċjetà mużikali. Sanittant il-Prim Ministru Bertabella f'kummenti mal-ġurnalisti qal li din hija aħbar sabiħa għal pajjiżna. Ifisser ukoll relazzjoni eċċellenti li għandna mal-UNESCO, tfisser ukoll il-ħafna ħidma targeted li għamilna biex il-settur tal-festi nkomplu nsaħħuh. Irrid naturalment nirringrazzja l-eluf ta' voluntiera illi jimmilitaw f'dan is-settur tant importanti u kienet ukoll importanti deċiżjoni politika li konna ħadna xhur ilu illi ninvestu fil-każini tagħna.